Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għall-istħarriġ tal-Kamra tal-SMEs juri li 4 minn kull 5 negozji żgħar u medji huma inċerti jew mhumiex lesti jinvestu matul 12 xahar li ġejjin u li 64% ma jemmnux li Malta mixja fid-direzzjoni ekonomika tajba għalli dan juri nuqqas ta' fiduċja minħabba problemi fl-infrastruttura, il-governanza u d-distribuzzjoni tal-enerġija. Dr. Borg reġa' sostna li l-qtuħ tad-dawl kien prevedibbli u akkuża lill-Gvern li naqas milli jinvesti biżżejjed fin-netwerk tad-distribuzzjoni minkejja twissijiet li saru sa mis-sajf tal-2023 u r-rakkomandazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali u talab aktar investiment fiċ-ċentri tad-distribuzzjoni, cables taħt l-art u pjan ċar fuq l-enerġija rinnovabbli għax qal li bih ikollna ċertu indipendenza minn pajjiżi oħrajn. Qal li l-Oppożizzjoni tinkwieta meta jkun hemm tensjoni u sitwazzjoni ġeopolitika kif jiġri bil-prezzijiet tal-fuels għax qal li pajjiżna jiddependi totalment minn enerġija li tissupplixxina minn barra. Fl-istess waqt reġa' talab għar-riżenja tal-Ministru tal-Enerġija Miriam Dalli u sostna li din għandha terfa' responsabilità politika. Dr. Borg qal ukoll li talab laqgħa mal-MSESD biex jiddiskuti s-sitwazzjoni tal-enerġija mal-imsieħba soċjali, iżda sostna li chairperson maċċettax it-talba. Qal li minflok se jkun qed jiltaqa' direttament mal-imsieħba soċjali fil-jiem li ġejjin biex jiddiskuti l-proposti tal-Partit Nazzjonalista dwar dan is-settur. Dwar il-ġuri ta' Jorgen Fenech, Dr. Borg qal li l-Partit Nazzjonalista qed jevita li jikkummenta biex ma jippreġudikax il-proċeduri. Qal li qabad tim legali u tekniku biex isegwi kuljum l-evidenza li qed toħroġ u żied li l-Partit Nazzjonalista se jikkummenta u jieħu l-passi meħtieġa meta jintemm il-ġuri. Il-Kap Nazzjonalista kritika wkoll il-Gvern dwar l-abbozz ta' liġi li waqqaf il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Ugwaljanza. Qal li l-Partit Nazzjonalista jaqbel fil-prinċipju ma' twaqqif tal-Kummissjoni iżda sostna li l-Gvern injora it-talbiet ta' 26 għaqda tas-soċjetà ċivili għal aktar konsultazzjoni. Qal li għal din ir-raġuni l-Oppożizzjoni ħarġet il-barra mill-Parlament waqt il-votazzjoni tal-abbozz li kien jeħtieġ l-appoġġ ta' 2/3 tal-Kamra biex jgħaddi. Żied li l-Partit Nazzjonalista huwa lest jappoġġa l-liġi jekk din tkun ibbażata fuq konsultazzjoni usa u tirrifletti l-femiet tal-partijiet kollha.